Ġie inawgurat laboratorju ta' simulazzjoni ġdid fih dan l-Akkademja IDEA fil-Mosta għal persuni li jixtiequ jaħdmu bħala infermiera f'Malta. L-iskop huwa li l-istudenti nataw toma ta' realtajiet li jistgħu jiltaqgħu magħhom mal-pazjenti fl-isptarijiet. Il-korsijiet li qed isiru f'dan il-laboratorju huma mirati l-aktar għal barranin diġà gradwati bħala infermiera li jixtiequ jiġu jaħdmu fl-isptarijiet ta' Malta. Iżda jista' japplika wkoll anke min mhux gradwat jew studenti Maltin. Iċ-Chairman tal-Akkademja Silvio De Bono spjega ma' One News li l-korsijiet jifukaw l-aktar fuq il-parti prattika, anke fil-kuntest tal-fatt li l-età medja tal-istudenti tal-Akkademja hija ta' madwar 35 sena. Għandek numru ta' sodot li huma armati taqs li kieku qiegħed fl-isptar bil-bedheads fully functional, għandek numru ta' manekkini li kollha għandhom funzjonijiet differenti, kif ukoll numru ta' periferali oħrajn bħal wheelchairs, bħal stretchers u l-apparat li ieħor kollu li ġeneralment imur b'asptar biex l-istudent ikun jista' tassew jifhem dak li qed jagħmel, jitgħallem aħjar biex flok qed jipprova fuq il-pazjent ovvjament ikun qed jipprova fuq il-manekin. Id-Deputat Prim-Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearne innota li minkejja li dan l-investiment sar mill-privat huwa kruċjali biex jgħin fit-taħriġ tal-professjonisti li jkunu qed jistudjaw f'pajjiżna biex is-servizz tas-saħħa mogħti fl-isptarijiet tagħna ikun tal-ogħla livell. Hawnhekk fakkar li l-infermiera kollha li jiggradwaw minn istituzzjonijiet Maltin jiġu offruti mill-ewwel impjieg mas-servizz tas-saħħa pubblika. Qal li minkejja li kull sena jiggradwaw diversi infermiera, pereżempju is-sena l-oħra gradwaw 127 infermier, dejjem jibqa' l-ħtieġa għal aktar infermiera. Bil-mod ta' kif anka ċentri bħal da inkomplu nħarġu dawk in-nurses li jkunu ġejjin minn pajjiżi oħrajn biex ikunu ċerti li l-istandard tagħhom u bordas ta' dawk ta' nurses Maltin inkomplu nsibu u nagħmlu nieħdu l-opportunitajiet kollha biex nsibu kemm jista' jkun impjegati biex jagħtu professjonisti biex jagħtu servizz lill-poplu Malti Vawċi. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet Deputat Prim-Ministru fakkar li min jixtieq għadu fiċ-ċans li jieħu tilqima kontra l-varjant tal-Omicron tal-Covid u dik tal-influenza bejn l-10 ta' filgħodu u l-5 ta' wara nofsinhar fiċ-ċentri tas-saħħa madwar pajjiżna. It-tilqim huwa bla ħlas u m'hemmx bżonn appuntament.